Il-Prim Ministru Lorenz Gonzi għażel qabel jibda diskussjoni politika fil-Gażin Nazzjonalista ta' Marsa Xlokk imur għal dawra mal-ħwienet tal-lokalità. Huwa kien akkumpanjat minn Herman Schiavone li sa ftit tal-jimilu biss kien ikkundannat mill-Partit Nazzjonalista li xamel allegazzjonijiet kontra Franco De Bono li baqgħet ma' sostanzja u talli proġetta lilu nnifsu bħala kandidat għall-elezzjoni ġenerali meta mhuwiex. Kemm fil-Gażin Nazzjonalista kif ukoll wara spikkaw il-kummenti ta' ministri li ppruvaw jirredikolaw lid deputat nazzjonalista Franco De Bono. Dawn ma ġewx jiċċekkjaw ir-riżultat ta' votu tal-Prim Ministru. Hija ovvja għandu jirriżenja dak li sfortunatament mhuwiex kredibbli. Nixtiequ nista' nrispondi b'mod ieħor, imma bħalissa qed infittex ir-riżultati tiegħi ta' meta kont fomtu jien ukoll. Mistoqsi dwar x'jaħseb fuq is-sitwazzjoni ostingat għal-bissek. The best! Oħrajn, inkluż il-President taż-żgħażagħ tal-Partit Nazzjonalista Kevin Plumpton komplew bl-attakk kontra Franco De Bono. Franco De Bono ovvjament jekk mhuwiex jaqbel mal-Prim Ministru u mal-aslit li jagħmel li naħseb li huma l-ġid ta' Malta Għawdex, għandu ovvjament jagħmel dik ħaġa onorabbli u jieħu pass lura u jirreżenjaw. F'mumenti minnhom kien hemm ukoll fil-preżenza ta' xulxin Manuel Delija u Herman Schiavone, żewġ kandidati prospettivi nazzjonalisti fid-distrett li minnu jkun elett Franco De Bono. Manuel Delija qal biss li hu kien hemm biex jappoġġja l-Gonzi. Jien ġejtaw biex nappoġġja l-Prim Ministru tiegħi. Lorenz Gonzi. Herman Schiavone għażel li ma jikkummentax dwar is-sitwazzjoni tal-Partit Nazzjonalista fil-preżent. M'għandi l-ebda comment, grazzi. Thank you very much. Grazie.